It-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-Partit Laburista bdija billi l-Prim Ministru ppreżenta 5 prijoritajiet oħra għal-manifest elettorali. In-negozju, l-edukazzjoni, is-saħħa, it-trasport u l-ambjent huma 5 oqsma fejn il-Partit Laburista jixtieq jissokta jkun il-katalista tal-bidla f'pajjiżna fil-5 snin li ġejjin. Iċ-ċavetta suċċess i l-edukazzjoni. U l-Partit Laburista hu impenjat li kull tifel u tifla ikollu opportunità ugwali fil-ħajja. Pass importanti se jkun li jitneħħa l-ħlas minn fuq l-eżamijiet kollha tal-matsek u tas-sek. Miżura li justmat li se tiswer il-Gvern €1,000,000. Il-tfal mhux ħankomplu kollha kemm huma mhux ħajħallsu aktar għal l-eżamijiet tal-matsek u tas-sek. Ħankunu wkoll qed nibdew proċess biex l-eżamijiet jibdew jisiru fl-istess skola illi jattendu l-istudenti biex bekk inneħħu mill-istress u mill-pressure tal-istudenti li għal dakinhar tal-eżami jmorru f'ambjent totalment għaljena għalihom. Il-Prim Ministru saħaq li wasal iż-żmien li ssir ġustizzja mal-għalliema. Għalhekk stqar li l-Partit Laburista jrid jibda proċess biex il-pagi u s-salarji tal-għalliema, kapijiet u deputati kapijiet tal-iskejjel jerġgħu jiżdiedu, filwaqt li jonqos il-working load fuq l-edukaturi u supply teachers isiru tal-post. Dan il-mod ukoll iktar żgħażagħ jersqu lejn din il-professjoni. Fejn jidħol l-apprentistat, il-ħlas li jirċievu l-apprentisti mhuwiex biżżejjed għal Joseph Muscat. Għalhekk il-Partit Laburista jixtieq jara bidla b'allokazzjoni ta' €1,300,000 fis-sena. Qegħdin ngħidu li l-istudenti apprendisti ħankunu qegħdin naraw illi jitħallsu mill-inqas il-paga minima meta jkunu għaddejjin f'dan l-apprendistat biex nikkumpensaw il-kumpaniji ta' dan kollu se jkunu qed ngħinuhom billi l-ispiża relatata se tkun tista' titnaqqas għal fini ta' taxxa. Qasam ieħor li jmismijaw kulħadd huwa is-saħħa. Qasam li huwa priorità assoluta għall Partit Laburista li jrid jiggarantixxi l-aqwa servizz tas-saħħa b'xejn għal kulħadd. Saru stqarrijiet minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista illi l-qasam tas-saħħa ma jistax jibqa' b'xejn, aħna nemmnu li bil-mod ta' kif huwa strutturat il-qasam tas-saħħa kif qegħdin nirristrutturaw f'dawn l-aħħar snin hemm assigurazzjoni u aħna qed nagħtu assigurazzjoni li s-servizz tas-saħħa jibqa' b'xejn. Il-Partit Laburista jrid li jsir investiment fl-infrastruttura tas-saħħa permezz tal-bini ta' sptar ġdid tal-kura psikjatrika, sptar ġdid Mother and Child u parkett ġdid ma' Mater Dei. Ħanku qed inżidu n-numru ta' sodot fil-Mater Dei wara li matul dawn l-aħħar snin naqqasna drastikament il-problema ta' nuqqas ta' sodot u persuni fil-korriduri issa ħanku qed nindirizzaw aktar fosthom bżieda ta' madwar 230 sodda. Biex min-naħa l-oħra jkompli jonqos il-pis minn fuq Mater Dei, il-Prim Ministru aċċenna fuq il-pjani li tissaħħaħ il-kura primarja. Dan permezz tal-investiment fit-3 ċentri raġjonali għal-kura primarja ġodda u fil-polikliniċi u ċentri tas-saħħa. F'dan l-isforz jingħaqad investiment f'sistema innovattiva teknoloġika ta' monitoraġġ tal-pazjenti minn darhom stess. Iżda fl-istess waqt se jingħata inċentiv ta' taxxa il min jażel li b'mod volontarju jħallas Private Hospital Health Insurance Policy. Fil-waqt li wiegħed li se jitwessa l-programm ta' tqassim tal-mediċini fid-djar tal-anzjani, il-Prim Ministru stqar li fit-tieni leġislatura tiegħu il-Partit Laburista jrid iżid il-mediċini fil-lista tal-mediċini b'xejn u l-mediċini ta' trattament tal-kanċer jingħata kollu b'xejn ukoll. Dawn il-proposti juru li dan huwa moviment illi ipprepara bis-serjetà għal leġislatura li jmiss biex jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja mhux ħajkun qed jagħtina l-fiduċja sempliċement fuq il-kliem, dan huma fatti li aħna lesti li nimplementawhom, fatti studjati illi juru verament kif il-lajta tagħna tal-aqwa żmien ta' pajjiżna mhijiex sempliċement slogan politiku imma huma fatti